Salvu Mallia, wieħed mill-kandidati favoriti ta' Simon Busuttil, kompla bl-attakki fil-konfront tal-Prim Ministru u simpatizzanti tal-Partit Laburista. Dan meta kien qed jitkellem f'San Pawl il-Baħar. U jiena indur lej Joseph u ngħidlu, ċowċ, seta kien. Imma inti ntqajt mal-volpi u mal-qattus. Bħalma ġralu Pinocchio. L-inserta jixbu ħafna wkoll. Mallia għal dan Jumejn wara li f'Bormla għajjar lill-Prim Ministru Qurdiena. Joseph Muscat huwa Qurdiena. Dan id-diskors isir bl-approvazzjoni ta' Simon Busuttil wara li Salvu Mallia kien qal li Joseph Muscat huwa l-ar ħaġa li ġrat lill-pajjiż mill-pest tal-hawn. Busuttil kien qal li l-messaġġ ta' Salvu Mallia huwa l-messaġġ tiegħu. Nifhem għaliex jużah, għax nifhem ir-rabja tiegħu. U daku f'punt fejn ngħidu lil xulxin fuq il-medja soċjali aħna fuq palk ta' teatru. U daku għaliex jiena student lil Salvu Mallia illi jiġi fil-Partit Nazzjonalista. U ta' din il-fiduċja Salvu Mallia jħallas lura billi jħeġġeġ lil kulħadd jaħseb li Simon Busuttil daqt ikun Prim Ministru. Jienu milli rrid ngħid guys, irridu nibdew naħsbu li minn hawn ġimagħtejn oħra se jkollna l-Simon Busuttil bħala l-Prim Ministru ta' Malta kif jixraqlu. Viva Simon Busuttil!